Juventus Lavera Morbir Kirkara, Juventus wieħed Inter wieħed, għandna ma il-massimo hawnhekk. Mas, naħseb rajna logħba bilanċjata, naħseb kienet daqsxejn logħba magħluqa fi żewġ timiet ma tax kellhom ċansijiet, vera kien hemm ftit. Ma ħadda bil insaqsik jekk hux bidek xi formazzjoni li beda biha Allegri llejla. Le. Jiena nixtieq iktar aggressività minn naħa l-coach li joħroġ iktar għall-logħba. Ċar li prova jinżel biex jagħmel logħba ta' konteniment li jiena kontra l-Inter ma nistenniex li tinżel tilab logħba ta' konteniment. Pjuttost nistenna iktar aggressività biex tilbaħ. U kellna bżonn 3 punti. Eżatt. Kieku ovvjament irbaħna din il-lejla konna naqbżu l-Roma u konna niġu f'parità mal-Inter. Ovvjament xejn il-fatt mbagħad illi meta daħlu Chiesa u Dybala, ovvjament il-lob inbidel kompletament. Ma Chiesa u Dybala, Alejandro, jien kont indaħħal l-Artur ukoll, għax Artur jaf kapaċi. Iżommu fil-ballun biex itella it-tim il-fuq. U automatikament tittella il-linja tal-tim 20 metru l-qoddim. Ġifieri, all right, tajjeb li daħħal Dybala u Chiesa, però tittella Artur dak il-ħin magħhom mhux jiddaħlu f'ħar minuti. I mean, konna nkunu iktar effettivi kieku daħal magħhom ukoll. Il-gowl tal-Inter ġifieri wasal torta deflection ħabat ma' Locatelli mid-dera x-xut u ovvjament ġif saqaj Dzeko kien daqsxejn laki wkoll hemmhekk. Jiena fl-opinjoni tiegħi ma tantx kienu perikolużi palmet l-ewwel xi żewġ timiet ma tantx kellhom ishom ċansijiet li kellhom ovvjament jiskurjaw kellhom ħafna ċansijiet. Taħseb li l-Inter ukoll ħarġu biex jibgħu jew kellha urew ir-rispett lil Juventus il-lejla. Ifhem Alejandro, naħseb tant hemm rivalità ħarxa bejn iż-żewġ timiet li ma jaċċettawx telfa minn xulxin. Li bil-forsi tistenna logħba magħluqa anke minħabba il-fattur psikoloġiku u mentali li din l-isfida ġib. Ġifieri, dejjem se tkun logħba li tipo mhux se tkun daqshekk spettakolari imma tant kemm ħarxa rivalità wkoll li l-ebda skwadra mhux sa taċċetta t-telfa. Ġifieri l-Inter fl-opinjoni tiegħi kellhom gowl verament laħi. Ġifieri u għandi d-dubju tiegħi fuq il-pożizzjoni ta' Dzeko. Ma stax l-iżgur imma viċin ħafna tal-offside. Naħam mistoqsija żgħira, illum rajna il-Kaja Jorge jilgħab 8 minuti 10, x'taħseb mill-ewwel pożizzjonijiet tiegħu? L-ewwel x'taħseb minnu ġenerali hemmhekk? Hemm prospetti tajbin. Jaf idawwar il-ballun tajjeb, jaf jiddefendih, għandu saħħa fiżika li tgħinu jiddefendih aħjar il-ballun. Jien naħseb li għandu jipprova jara kif jiffettjaħ iktar u jamalgamah mal-iskwadra. Iktar b'frekwenza, b'iktar minuti, tal-ok, ġifieri. Nalla ċemma li qed tgħid forsi mistoqsija tal-aħħar. Li huma minn dawk il-plejers li forsi l-lejla pretendejt xi ħaġa aktar minn għandhom kellha tgħid ma tantx kellu prestazzjoni tajba dak il-plejer. Hemm xi plejers li mhux speċifikament. Alejandro, iktar mill-plejers ċertu decision making waqt il-logħba. In ġenerali. Per eżempju, niftaħar azzjoni fej agganċa ballun Bonucci. U prova il-pass fit-tul di prima. Hemmhekk li tiżommu, għax kellek il-plejers miegħek, ħadd kompli tagħmilhom il-preċed. ċertu decision making jridu nimprovjaw, plus li naħseb jiena l-Allegri ħartitlu l-pjanijiet l-inġeni ta' Bernat Stuqat il-logħba, daqshekk malajr. Li tejpu kellu jivvinta xi ħaġa improvvisa ġifieri. Però naħseb xorta għandu fiduċja il-team u l-team spirit anki ċertu qed ninnota li qed joġobni ħafna Aleksandro. Qed jerġa' jiġi dik terġa' tiġi anki fil-facial expressions tiegħu.
qed nerġa' nara Aleksandru tal-ewwel stima Juventus, ġifieri anki bħala grinta feroċi kontenti, ġifieri għax nemmen li jista' jkun ħafna importanti Aleksandru bħal plejers l-oħra ġifieri. Naqbel miegħek li hemm sinjali tajbin, ġifieri grazzi ħafna Massimo tal-intervista, grazzi tal-li ġejt tara l-logħba hawnhekk. Nagħmilkom id-darba li nispezza. Nirringrazzjak ukoll minn aħli Alejandro l-ispazju għal-istaqsijiet.